Suċċess għal kontestanta Maltija ta' 27 sena Julia Ann Cluett li ġiet mal-ewwel 12 post minn 120 tfajla fil-Miss Universe 2025 li sar fit-Tajlandja. Cluett bint l-ex goalkeeper internazzjonali Malti u tal-Florjana David Cluett irnexxilha tikteb l-istorja l-Malta. Meta l-ewwel darba f'74 sena kemm ilu jsir il-konkors pajjiżna klassifika mal-ewwel 12 post. Sa mill-ewwel deritt tagħha fil-konkors, il-Maltija urid konfidenza kbira u ġibdet lajn mhux biss tal-pubbliku preżenti iżda fuq kollox tal-ġurija. Fil-fatt il-prestazzjoni li tat f'kull stadju tal-kompetizzjoni waslitha biex tikklassifika mal-ewwel 12 u kienet l-unika tfajla Ewropea li waslet sal-aħħar stadju ta' din il-kompetizzjoni prestiġjuża. L-edizzjoni ta' din is-sena ntrebħet minn Miss Mexico Fatima Bosch. Matula ma naqsux il-kontroversi bir-riżenja ta' żewġ membri tal-ġurija u wieħed minnhom qajjem dubji dwar l-għażliet ta' ċertu kontestanti. It-tfajla Messikana uriet li għandha oxra jibsa. Hija waqfet lid-direttur tal-konkors Nawat Itzara Grisil meta prova jumilja u jalqilha ħalqa. Dakinhar il-kontestanti kienu ħarġu mill-laqgħa bi protesta li waslet biex id-direttur kellu jagħmel apoloġija. Fit-tieni post tal-finali ġiet Miss Thailand Pravanir Sin, segwita minn Miss Venezuela Stephanie Abasali li ġiet fit-tielet post.